Il-Gvern ta' somma ta' 200,000 euro lill-laqda gażini tal-banda sabiex jitqasmu bejn il-gażini tal-banda kollha ta' Malta u Għawdex. Minħabba l-pandemija COVID-19 il-festi brjużi tas-sajf ġew mħassra. Dan affettwa dħul finanzjarju għal dawn l-qdiet u ġab sfidi oħra għal kumitati li jmexxu l-qdiet. Għaldaqstant il-Fond tal-Kawżi Ġusti amministrat mill-Ministeru tal-Finanzi ta' din l-għajnuna b'rikonoxximent għall-impenn soċjo-kulturali li dawn il-gażini jagħtu lejn is-soċjetà Maltija bħat-tagħlim tal-mużika liż-żgħażagħ u jorganizzaw attivitajiet. Iċ-ċekkijiet lill-gażini tal-banda se jintbagħtu sal-aħħar ta' dan ix-xahar. Bil-gażini tal-banet huma mitluba jibagħtu ittra bid-dettalji tagħhom lill-Ministeru tal-Finanzi. Flaqa ma' laqda gażini tal-banda l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna irringrazzja lil dawn il-persuni kollha li b'mod volontarju jaħdmu qatih biex ikattru l-kultura Maltija fejn tidħol il-mużika u l-festi tradizzjonali tagħna. U bħal ħadd ieħor qed ibatu magħluqin, ma jistgħux jagħmlu l-mużika u allura ħassejna u jitilfu l-flus ukoll. Ġifieri ħassejna li nagħtu għotja bħala rikonoxximent ta' dal-kontribut ta' dawn każini u din is-somma ta' 200,000 tmur b'dak l-għan. Il-Ministru Edward Cicluna kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Jose Herrera u mis-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u l-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo.